الليلة الطيبة ħbib Juventus 3 Lazio xejn ġol Allianz Stadium. Din hija l-aħħar logħba ta' l-ewwel parti tal-kampjonat u l-Juve laqna bil-kbir. U mhux ta' xejn illejla nibda din ix-xandira b'din tbissima illi ġiet tirrebħa mhux għax kontra l-Lazio imma għax minn għandhom coach il-Lazio. Veru jgħidu li kien l-aħħar coach li rebbaħna l-kampjonat, imma nafu li saħansitra sa tmiem il-ġimgħa stess kemm komplu ħerġin xnijat minn żmien l-era tiegħu. Mela, niġu għall-logħba fiha nnifisha. Jiena fl-opinjoni tiegħi din logħba miżerjament kull millab il-plejers kollha ġifieri l-ewwel 11 u daħħalt jgħid ġifieri 14 kollox miżerjament ħaqhom paġelle ta' 6. U bl-iktar wieħed li kien jisħoqlu u grazzi għal li ħalq ilili Moise Kean bid-doppjetta li għamilt u kemm qed tiskurja gols regolari. Jiena hekk nieħu pjaċir, mhux ngħid jiena għandi raġun għax kien għaddej żmien ħażin, imma meta xaħat li kien fuq il-bankina għam u li għalaq li ħalqi l-ewwel wieħed, jiġifieri. Illum huwa il-moment li nfaħru mhux lilu biss hemm ħafna plejers, jiġifieri prattikament tul id-90 minuta il-Lazio ftit impenjaw li Szczesny ħanibda mill-goaler għajr meta r-riżultat kien diġà deċiż ta' 3-0 kien hemm dawk il-ġiex azzjonijiet. Fuq id-difiża kien hemm Gatti, Bremer u Danilo illi setgħu ġew kundizzjonati kemm Bremer u kemm Gatti bil-ġiex karti sofol li qalgħu fl-ewwel taqsima ma baqgħu kalmi u fuq Gatti ngħid li gradwalment minkejja li kellu xi żbalji individwali tul dal-bidu tal-istaġun, però iktar meta imur qiegħed jirbaħ il-fiduċja ta' Allegri għaskapitu ta' Bonucci. Issa jekk hux ġejja xi bomba f'Jannar, jekk hux forsi jrid tagħtih il-mistrieħ tiegħu, nistennew naraw fuq Bonucci għax xi kultant il-qasba ċaqċqet u kif jgħid il-Malti il-qasba ma ċaqċaqx għal xejn. Fuq Danilo għalija huwa il-captain id-diżinjat ta' dat-tim kif xbajt ngħid u anke il-mod karatterjali tiegħu veru bniedem jurik li għandu sens ta' tmexxija fil-ground. Nofs il-ground, hawnhekk Allegri għalfejn ma daħħalx lil Fagioli u l-Miretti qabel. Veru l-bira Miretti ma labx, imma kieku forse llum għadna fil-Champions League, immissa kien li kien u sar li sar. Nofs il-ground qed joqrob iktar lejn l-ideal tal-perfezzjoni. Jien għalija dak l-assist li ta' Rabiot li minnu wassal għal-gow ta' Kean l-ewwel wieħed huwa kapolavur. Kapolavur il-mod kif ta' kapolavur ieħor li kif ta' Rabiot. Kapolavur ieħor għamel Kean kif ikkontrollaw tifgħu fix-xibka. Però Rabiot 10 miljuni huma wisq. Jekk titġedded il-kuntratt. Naħseb li fraħna bik fl-aħħar tal-istaġun, sal-aħħar tal-istaġun, u naħseb se naslu għax l-10 miljuni żgur huma apparentament fis-sitwazzjoni ekonomika tal-Juve llum naqru out of budget. Imma sa ngawdu li għandna ngawdu u mbagħad naraw. Forsi min jaf jiġi l-famuż Milinkovic Savic. Nkunu ħadnilhom forsi xi nedvet ieħor, forsi naraw xi rawix toħra. Jiġifieri min jaf sa nistennew u naraw. Forsi naraw xi helikopter ieħor sejjer għalih kif għamel Anjelli kien għal-Nedved, jew xi private jet kif x'kien batlu lura fl-2001. Imma insomma nkomplu għall-logħba.
Fagioli nemmen li ju kompla jissetja tim, Kostic fuq il-wing ħadem ħafna forsi ma kellux il-prestazzjoni li kellu mal-Inter imma kien tajjeb. Immens Quadrado, nazzarda ngħid li kien l-ar player fl-ewwel taqsima, jisu għadu nervuż fuq xi ħaġa biss, però fit-tieni taqsima l-esperjenza tiegħu rrid illi ġabba l-unjak minn se żball fuq Pedro li seta' ħoloq penalti imma l-mod intelligenti kif ġabu ma seħħx din il-biċċa xogħol. Finalment nista' ngħid li anka Locatelli beda dieħel sew fil-mekkaniżmu, nista' ngħid li dawk ix-xuttijiet hekk ngħidlu jien taqarreb lejn dik il-perfezzjoni. U Milik saf l-aħħar ġejta u qed ngħid mhux ħadem għat-tim imma wara 41 jum mill-logħba kontra l-Bologna skurja, jiġifieri. Mbagħad fit-tieni taqsima daħlu l-ġiex Arġentini u daħal Chiesa. Sa dawn nittamaw li naraw l-aħjar tagħhom minn Jannar lem. Nittamaw għax pjuttost speċjalment fuq l-Arġentini nibża, speċjalment Di Maria li ħad tkun għaddiet il-World Cup u jisu sjemu li jkun lab il-World Cup għadda u jkun jibda jaħseb biex imur lura lej pajjiżu ma nittama li ma jkunx il-każ. Hija s-sitt logħba li Juventus rebħu konsekutiva, is-sitt logħba minn ma qalu l-ebda gow, tlajna fit-tielet post, rajt il-Juventus forsi mdorin f'postijiet iktar fuq tgħid li ġejta u l-lejla toqgħod tifraħ għax tlajtu t-tielet imma mill-2020 l-law dak il-post inna ħafna ma naraw. Jiġifieri u sa 4 ġimgħat ilu biss l-ewwel jien kont niġi għaw dejjem abjad karti ma noħlom li nkunu hemmhekk. Il-Milan kull ma dinġiex punti, ġifieri qegħdin viċin ħafna. In-Napli huma maqtuwin sew. Biss jien irid infakkar li baqa' żewġ logħbiet li l-Juventus jridu jilagħbu kontrihom. Li ma ġiex logħbiet ħanaraw kemm il-Juventus verament għamlu progress. Jekk hux kien ta' mument jew inkella hux forsi ħajkunu ir-rivali għall-Scudetto ta' Napoli. Imma dawn huma affarijiet li rridu nistennew sa Jannar. Jiena ma sar qatt ma qbilt biss dal-weekend qbilt fuq ħaġa miegħu u naħseb ħajaqblu miegħi daw kollha li se jitkellmu warajja li qal jista' jgħidilna tazza tad-dinja fil-Qatar x'se tagħti lill-moviment kalċistiku globali, jiena naqbel 100% miegħu għal raġuni l-ewwel wieħed jiena ħajkoll illum huwa kwetu 50 jum, huwa 50 jum mill-logħba li jmiss tal-Juventus hija xi ħaġa insolita f'dan iż-żmien tas-sena, jien ma narax World Cup li tmur fix-xitwa jien personali, speċjalment ġew daw il-pajjiżi li mhux għax daw il-pajjiżi għax m'għandi xejn kontra dal-pajjiżi li mal-futbol mhux rinomat għax da ma tgħidx huwa xi pajjiż rinomat għall-futbol, jiġifieri huwa rinomat għal affarijiet oħrajn. Ma allura issa rridu nistennew tazza tad-dinja, briski li plejers jistgħu jweġġgħu, briski li plejers jistgħu jiġu b'moral baxx, u hemm ħafna buts and ifs kif jgħidu bl-Ingliżi. Imma nittamaw li meta nerġgħu nirritornaw lura bil-kbir. Jiena min-naħa tiegħi li l-Juventini ħajkolli ċans ħanitkellem ġifieri minn issa sal-aħħar ta' s-sena 2022 ħajkun hemm ċansijiet oħra żgur li ħanitkellem, però dan huwa l-aħħar blokk għas-sena 2022 ironikament. Illum għadu l-14 ta' Novembru, ħantikom is-sena tajba millum, ma nawguraw bħala Juventini li konna sena 2023 aħjar minn dik li kienet 22, ma tantx kienet xi sena sabiħa, sfortunatament tlifna ġiex finali kontra rivali eterni tagħna tal-Inter, Super Cup u Coppa Italia, ġifieri żgur li mhux xi ħaġa li għandna biex noqogħdu niftakru, il-raba post veru ġibnieh imma ma kienx żgur
dak li xtaqna tiġaqlajna mit-Champions League, il-hashtag Allegri għaw tal-issa tmur naqra fuq li xkaffa u xek. Ġifieri, u forse naraw naqra fuq il-blogs ċertu nies ikomplu jgħidu li Allegri falla, imma jekk tinnotaw jiena xorta qabel ftit ippuntajt subajja fuq Allegri, ġifieri. Il-sar ngħidlu kompli ara lajkla maqfula fil-gaġġa, jekk forsi ħlomt li ħad tiġi ġo Turin u se tirba ngħidlek proset li sal-logħba ta' Turin barra minn darek irqa' minn terba rebħiet u ġiġrojiet imma l-bieraħ ma kellux ikun. Jiġifieri. U kellek tmur lura lej Ruma bidek vojta. Min is-saljem nitfgħu ħarsitna u ċert l-editur anka għada stess, skużawni mhux għada, il-ħamis, ħankun hemm programm fuq it-tazza tad-dinja, jiġifieri. Sfortunatament warajja kellu jkun hawn Clayton iċ-Ċomba, il-famuż attur u supporter kbir tal-Milan, però it-taqlib tal-klima raqat lilu wkoll kif raqat il-ġimgħa l-oħra l-editur, iktar kmieni fit-tmiem il-ġimgħa raqat lili, issa kien imiss lilu. Jisat mis waħda wara l-oħra. Nawgurawlu fejqan ta' malaj u konvint li ħajġa jirritorna ma jdumx serħu raskom li il-vuċi tiegħu ħaterġa' tirritorna biktar qawwa minn qatt qabel. U issa nħalli fidejn il-kollega tiegħi u nsellimlu kopajt Chris tal-Liverpool li nawguralu tar-rebħa tal-Liverpool għalkemm ħanna jridu jaqtfu jekk is-sena d-dieħla jridu jitlu fiċ-Champions League, jiġifieri. U minnati ngħidilkom fejn u alla fejn forza Juve u nkomplu nitkellmu fuq il-Juve fl-2023. Sewa l-ewwel logħba tkun l-4 ta' Jannar tas-sena d-dieħla. Saħħiet ħbieb. Nil-segwaċi tal-Kamra Sportiva, nirringrazzja lil min qed jarana u l-aħħar analiżi għal waqfa ta' ftit ġimgħat minħabba t-tazza tad-dinja. Allura dawn ftit ġimgħat ħanoħduhom naqgħu bħala break żgħir mill-futbol Ewropew bħal Premier League, Serie A, Lig Ġermaniż u lig soħra li ħafna minna nsegwu u nibdaw naraw naqqa kummenti mbagħad u x'jista' jiġri bit-tazza tad-dinja u min ħajħodha jien mhux wieħed li nsegwu t-tazza tad-dinja, però nkun qed insegwi logħba l emmulaw. Niskuża ruħi ħafna magħkom it-telespettaturi x'pruvajt nagħmel xi ħaġa li talabni Antonello, jien kienet diġà daf moħħi biex nagħmilha. Il-weekend l-għadda kont qed Liverpool nara l-logħba ta' bejn Liverpool Southampton. U kont ħan ir-rekordja il-kelmtejn tiegħi minn ġol ground biex jkollna aktar naqgħa ħaġa differenti mis-soltu. Imma sfortunatament kien hemm l-stewards dew jixkeċċuna l-barra biex noħorġu mill-ground. Ovvjament kien jkun hemm ħafna nies jippruvaw jagħdu fuq ir-ritratti u l-ewwel ħaġa li ppruvaw jagħmlu l-klabb, l-uffiċjali tal-klabb joħorġu n-nies mill-ground ħalli ma jkun hemmx inkwiet wara l-logħba. Kont ili ma ninżel Anfield għal żmien twil,
konti li ma nkun hemm fil-tal sentej, atmosfera li xejn tidħol fil-ground ħadd pjaċir immens, ħaġa li mmissjajt immens dik il-ħaġa l-vibe li jkun hemm il-positive vibe li jkun hemm tas supporters li kantaw miż-żewġ naħat ġifieri tieħu pjaċir ħafna. Bħalissa jiena xorta tfajt il-comeback drop li ħadd dakinhar waqt qabel ma bdiet il-logħba kif qed tinnotaw qed nirranġaw waħda mill-istands tal-Liverpool biex nżidu l-capacity tal-istadium u allura bħalissa għaddejjin xi xogħlijiet fil-ground. Logħba tajba ħafna, nsertajna minn tela jara l-logħba tal-Liverpool, nserta logħba tajba ħafna. It-temp kien ukoll favorina, temp sabiħ ħafna u ġifieri overall is-supporters żgur ħadu pjaċir. Xi ngħid dwar il-logħba tal-Liverpool u kif labna bħala logħba l-Liverpool. Kif qed tindunaw dak kien jisu s-seating tiegħi ta' fejn kont jgħid milli ma għandu ħadd ix-xott hemm logħba lill-Liverpool tista' tgħid overall labu logħba tajba, il-gowl li qlajna konna fimni kien assist tajb imnaħa ta' Southampton u d-daqqa ta' kienet perfetta biex ġabunna draw, pero wieħed m'għandux jinsa l-performance tajba immens li għamlu l-Liverpool, għamlu performance tal-ġen ħafna, performance li l-Liverpool kienu l-ma jaraw u fis-sens kien l ma jaraw, nistgħu ngħidu d-daħħar ftit lobiet, il-Liverpool reġa u rew potenzjal kbir bil-lob li qed jilagħbu. Dak il-lob li jżommok fuq ix-xwiek attent u tara l-Liverpool jilagħbu dak il-futbol sabiħ. Nażżar dan ngħid li l-aqwa tliet players tal-logħba, anzi ħansemmi erba', kien hemm Ellison li kien hemm momenti fit-tieni ħaf fejn salvana, Ellison nistgħu ngħidu li huwa wieħed mill-aqwa goalkeepers li hawn bħalissa. Hemm ukoll Darwin Núñez li fuq in-naħa tal-left qed narah jkun effettiv aktar milli meta jilgħab ir-rol ċentrali. Qed jilab lob ta' vera, qed ikun vera b'saħħtu u l-difensuri qed jaraw hemm diffiċli immens biex iwaqfuh. Plejer li mhux egoist iqassam nistgħu ngħidu kien hemm ħafna chances li fejn u kien involut, kellu 3 shots on target u nistgħu ngħidu skujjaw tnejn minnhom. Kellu assist ukoll ġifieri fejn qassam biex jikrea chances għalkemm ma kienx wieħed mill-assist players kien hemm chances fejn beda joħloq, kien hemm players li taw l-assist fosthom Andy Robertson u Harvey Elliott kellu logħba tajba fil-fatt meta bidlu kien hemm l-standing ovation min-naħa tas-supporters, Harvey Elliott qed narawh jidra u jiblendja tajjeb immens mal-first team. Darwin Núñez qed ikollu ġannejt lob tajbi ħafna, xtaqtu ħamel il-hat-trick, apparti minn hekk Thiago Alcantara without any doubt he was one of the main stars during the match u Elliot ukoll kif qedtilkom aktar qabel kien involut fastest u ukoll kien hemm xi chances li seta' jikkrea u kien viċin ukoll drabi minnhom fejn seta' skorja. Trent Alexander-Arnold hemm ġobni ħafna wkoll kontra Southampton, nista' ngħid li ddefenda tajjeb. Sfortunatament ma bedix il-logħba konate, imma nista' ngħid li Joe Gomez għall-logħba ta' kontra Southampton ir-replays sew ħafna. Overall m'għandix ingerger, Bobby Firmino reġa' sab ix-xibka, Bobby Firmino plejer li ma ġiex majjat man-nazzjonal tal-Brażil qed jagħti risposta logħba wara l-oħra, qed ikun volut mhux biss f'goals imma anke f'assist. Nistgħu ngħidu li min-naħa tal-Liverpool fil-kompetizzjoni tal-Premier League Firmino huwa top scorer, kompetizzjoni għat-top scorers dis-sena hija waħda tal-bliħ, nistgħu naraw li Haaland diġà skujjat 18 gowl, jew 17 min ix-ċert, Harry Kane jgħat matu qudiem, daħħal ukoll fil-kompetizzjoni il-plejer tal-Brentford Ivan Toney, jiġifieri forsi biex ikonna top scorer dis-sena l-Liverpool tal-Premier League qed tkun naqgħa diffiċli. Fit-tieni ħaf nistgħu ngħidu li l-logħba wkoll il-Liverpool rebħuha fl-ewwel ħaf bil-performance li għamlu, muturi ma waqfux il-Liverpool, passes eccellenti, il-players ma waqfux tilajnu nizlin
Ovvjament mbagħad ma' 70 minuta tal-logħba bdejna naraw ċertu substitutions ġara, ovvjament tbiddel Darwin Nunes, rid joqgħod naqa' cautious fuq ukoll u issa ġejja kif nafu l-World Cup ftit jiem oħra magħna allura nifhem id-deċiżjonijiet li tbidlu ċertu substitutions waqt il-logħba tal-Liverpool Southampton skor ta' 3-1 skor li mal-linja tal-ground ma sibniex imma l-coach Jurgen Klopp jgħid id-darba u jħeġġeġ it-tim. Jurgen Klopp kien bent mill-FA għal karta ħamra għala f'logħba riċenti tal-Premier League għala multa kien l-FA kienu appellaw id-deċiżjoni tal-multa ta' 30,000 u lejlet il-logħba l-FA ħarġita li Jurgen Klopp kien ħajjimmissja l-logħba wkoll ta' Southampton wara l-appell after the appeal which was submitted by the FA against Jurgen Klopp. Xorta waħda fl-aħħar wara spiċċat il-logħba fl-aħħar Jurgen Klopp ħareġ jirringrazzja lill-players u lis-supporters din għaddiet ukoll u nisperaw li Jurgen Klopp ma jerġax jirrepeti l-iżball. Nemmen li Jurgen Klopp tgħallem minna l-biċċa tax-xogħol imma jiena wkoll insaqsi l-FA Ingliża aħna ħadbqgħu naraw l-iżbalji biss tal-coaches, l-iżbalji tar-referees tad-deċiżjonijiet li ma jeħdux u jiesu xejn mhux xejn ħanibqgħu sejrin hekk, jiġifieri mhux qed nitkellem fuq il-Liverpool biss ta' deċiżjonijiet tal-biżat jittieħdu logħba wara l-oħra waqt logħbiet jiġifieri ta' avversarji tagħna wkoll ma niddejjaqx ngħid. Jew ħankunu konsistenti fid-deċiżjonijiet tagħna jew ħanibqgħu sejrin lura fil-Premier League għax diżastru. Dawn l-affarijiet ma taraħħomx eżempju fil-UEFA Champions League. Ir-referees huma totalment differenti. Anke l-aħħar logħba li labna ma' Southampton huwa penalti ċar fuq Salah. Minnhom waqt li ġirja li ġie mwaqqaf ma tawħxu fil-fatt l-istadium tal-risposta, kulħadd jibbuja l-referi, dawn affarijiet li jistgħu jisbu kloba għalkemm konna din li tabwet minn fuq dakinhar kieku sabunna ballun u skurjawna u ġabulna tritu, il-logħba jaf kienet tkun differenti. U Ellison lab rwol importanti fit-tieni ħaf fej laqa erba' tibla tajbin biex ukoll irdu nagħtu l-mertu wkoll id-difiża l-klirja u ċertu blalen fil-kaxxa tagħna stess. X'ħajġri wara l-World Cup, il-Liverpool ħajħallu, ħajkomplu minn fejn ħallew. Nistgħu ngħidu li l-aħħar ftit logħbiet il-Liverpool kienu eċċellenti, il-Liverpool kif nafu tilfu ċertu logħob u l-media mlet fas fuq għax tlifna mal-Everton. Skużani, tlifna ma' Nottingham Forest, meta it-Tottenham full team tilfu ma' Nottingham Forest fil-liga pisu xejn mhux xejn, imma meta jitilfu l-Liverpool ovvjament naqelaw demonju u nieħdu pjaċir noqogħdu ngħidu lis-supporters tal-Liverpool li m'għandhom xejn, imma insomma l-affarijiet m'għadhomx jidhru hekk nemmen li fit-tieni ħaf tal-istaġun ħanaraw Liverpool aktar b'saħħithom wara l-World Cup u nemmen li Liverpool ħajkunu qed jiġġieldu mat-top 4 u nemmen li ħajkunu qed jiġġieldu mat-top 4 għax il-Liverpool reġa' ħajkollhom tim b'saħħtu ħafna, il-Liverpool probabbli jkollhom il-kulħadd lura mill-injuries sakemm ma nġibux xi injuries ġodda mill-World Cup. Ħafna mill-players ma jtulhomx jiddispjaċini għall-players tal-Liverpool, imma ħankun egoista u ngħid li mnalla l-players tal-Liverpool ħafna minnhom ma jtulhomx skantat immens kif ma jtux il-Bobby Firmino, għajtu strikers oħra bħal Richarlison li ma kellux bidu staġun tajjeb da sta Bobby Firmino ovvjament, ma jtux ukoll Thiago Alcantara sur mas nofs il-ground. Nerġa' ngħidlek il-players jafu ma diżappuntati li tilfu din l-opportunità. Imma aħna supporters tal-Liverpool irridu naraw full force fit-tieni parti tal-istaġun u nkomplu tellajn il-klassifika. Il-klassifika tlajna s-sitt post issa din xi 4 punti jekk min issejjer żball wara l-avversarji tagħna Manchester United li sejrin tajjeb ukoll. Qed naraw ukoll Manchester United għandhom players li qed jitilgħu u għet jimprovjaw fil-lob taħħom, għet jimmaturaw fil-lob taħħom bħal Garner. Xo player kbir ħafna, iġi fil-kompetizjoni ta' top 4 ħat kun jibsa immens. Ma nemminx li għankunu title challengers, il-title challengers naqa diffiċli, għal-kem xejn impossibbli, ma ninsewx li dal-weekend City tilfu ġewwa darhom għal Brentford,
Ara li kikut li fnaħna mġowa darna mal-Brentford kien għana s-soltu ħafna paroli, imma ovvjament il-Liverpool waħda mill-avversja l-main rivals tagħha parti Manchester United u Manchester City, Chelsea u klabs oħra, il-rivals tagħha hija l-medja. Il-medja tagħmel ħafna ħsara lill-klabb tal-Liverpool. Nemmen ukoll li l-Liverpool ħajmorru tajjeb għax nemmen li Jurgen Klopp lest li jafas biex il-Liverpool jagħmlu reinforcements tagħhom fejn bżonn. U jien nemmen li fit-transfer market minn dow fl-ewwel ta' jannar ħankunu wieħed mill-ewwel klabs li nixtru xi ħadd. Għal nqas nispera ma l-affarijiet hekk juru. Hemm ukoll bħalissa il-domanda u kaxxa magħluqa ma nafux ħajġri dwar is-sejl tal-Liverpool Football Club, imma nisperaw li mhux ġast ibijaw il-min jiġi u joffri l-aktar flus, imma ibijaw li xi ħadd li lest li jieħu ħsieb il-klabb tal-Liverpool Football Club u lest li jkompli jaħdem fuq dak li diġà mibni minna ta' FSG fuq il-valuri sodi tal-klabb, mhux ġast naqbdu ngħidu forsi jibbuħħu l-owners oħrajn, eżempju Amerikani oħra, hekk ħajġu Amerikani oħra u daw ħajżuh bħala business il-klabb. Nippreferi jibqgħu FSG għax better the devil you know sometimes. Imma issa naraw aħna l-opinjoni tagħna mhux ħadd iswa daqshekk f'daw il-każijiet. Sfortunatament illum il-futbol huwa business u qed naraw x'ħajjiġri. Jiena nirringrazzja lilkom tal-li segwejtuna. Xtaqt nerġa' ngħidilkom kelli recording minn ġo Anfield imma kien naqgħad diffiċli għax ħin kien vera limitat. Ovvjament ħabba s-sikurtà tal-ground. Jiena nirringrazzja dak li segwuna u bħal dejjem kemm lis-supporters tal-Liverpool u supporters oħra tal-futbol u lil followers tal-Kamra Sportiva ngħidilkom you're never welcome. Grazzi ħafna u narakom wara il-World Cup. Enjoy your World Cup. Merba ħbieb, kif tista' ma tkunx kuntent wara riżultat bħal dak. Fulham 1, Manchester United 2 u meta l-logħba tirbaħa fl-aħħar sekonda bħala il-pożittività li tħoss bħala partitarju dak in-never say attitude li dejjem aħna nenfasizzawh bih li huwa parti mill-folklore u mill-istorja tal-klabb tal-Manchester United bil-fors tkun kuntent. Illum naħseb li kienet logħba ta' żewġ taqsimiet fejn il-United kienu aħjar mill-Fulham fl-ewwel taqsima u fit-tieni taqsima il-Fulham kienu aħjar mill-Manchester United. Nemmen li l-logħba stajna laqnija qabel fl-ewwel taqsima infatti kellna chances biex nagħlqu l-logħba meta skurjajna l-ewwel taqsima. Fl-ewwel taqsima kellna ċans illi wkoll niskurjaw it-tieni ballun ta' Eriksen ekku qabel it-tmien l-ewwel taqsima, però dan ma seħħx u arġajna kellna ċans ieħor il niskurjaw it-tieni gowl ekku kif beda it-tieni taqsima. Però dan ma seħħx u Fulham kif nafu daħlu raġaw logħba fil-partita gow sabiħ ta' Dan James u minn hemmhekk il-Fulham kienu l-aqwa tim u jekk kien hemm tim li kien jidher li jista' jerbaħ il-partita kienu iktar Fulham milli il-Manchester United. U hawnhekk forsi kritika forsi l-Erik Ten Hag l-sostituzzjoni li għamel meta inqala Elanga għalkemm nemmen li Elanga ma kienx effettiv, ġifieri kemm hu kemm Malassja fl-ewwel taqsima
vera ma kinux effettivi u allura dak naħseb li motiva l-coach biex jipprova jagħti boost lit-tim billi daħħal lil Scott McTominay u tefa' ukoll lil Bruno Fernandes fuq in-naħa tal-lemin, però ħassejt li bħala tim hemmhekk tlifna kull counter attacking threat li kellna fl-ewwel taqsima u ta' dan konna sembattu Ares, ġifieri kieku kollok tanalizza s-sitwazzjoni taħseb li konna settajna pattejnija Ares kemm minħabba ċansis li kellna u ma ħadnihomx kif ukoll is-sostituzzjoni li għamel Erik ten Hag. Però jekk qed nitkellmu fuq sostituzzjoni fuq Erik ten Hag, is-sostituzzjoni l-oħra li daħħal lil Garnacho switna 3 punti u ta' dan ovvjament ma tistax tmaqdru, ġifieri kienet sostituzzjoni tajba ħafna u nina nemmen li meta jilgħab Garnacho fuq in-naħa tiegħu qegħdin inkunu threatening ħafna, huwa plejer komplut mhux ġifieri fadallu ħafna ovvjament x'improvja, però l-attitudni tiegħu bla dubju hija attitudni li ma tantx issiba f'ħafna plejers speċjalment ta' dik l-età u ta' dan ninżawlu l-kappell. U nemmen kif diġà forsi semmejt videos qabel li l-Garnacho importanti ħafna illi we secure his future at the club. Għax bla dubju li se jkun hemm ħafna timijiet oħra li se jkunu jridu lil dan il-plejer li jilgħab mat-tim tagħhom. Kelmtejn ukoll fuq l-ewwel gowl tal-partita, ħadd pjaċir ħafna nara l-gowl fejn rajna l-3 midfielders kollha involuti, rajna lil Casemiro jerbaħ il-ballun, rajna lil Bruno Fernandes u lil Christian Eriksen u kif ukoll lil Anthony Martial bħala attakkanti ikunu involuti fl-ewwel gowl. U dak hija xi ħaġa sabiħa meta ma tarax goals biss individwali ma tara team effort goals. Ġifieri u hemmhekk li kienu kollha involuti hija xi ħaġa sabiħa li nieħdu pjaċir naraw bħala partitari. It-tieni gowl ukoll Eriksen kellu parti importanti x'jilgħab fih, però ovvjament il-main kompliment għandu jieħdu Garnacho hemmhekk. Punt ukoll fuq Erik ten Hag ukoll Erik ten Hag naħseb li iktar mu qed jgħaddi żmien jagħti jikber bħala coach magħna, ġifieri jiena nemmen illi he is the right man to lead us forward u nemmen illi għandna niqpaw nemmnu fih. Qabel waqafna ħanifqu għall-World Cup naħseb kif qegħdin bħalissa s-sitwazzjoni fil-5 post. Nemmen li qegħdin f'sitwazzjoni healthy ħafna fil-lig, ma ninsewx li għandna żewġ logħba inqas minn Tottenham kif ukoll logħba fuq Newcastle u jekk nerbħu dawk dik il-logħba niġu daqs it-Tottenham bħala punti u punt taħt Newcastle. Kif ukoll żidna wkoll arġajna mhux żidna fil-verità, żammejna l-istess distak fuq Liverpool li huma wkoll rebħu dan il-weekend. Xi ftit kummenti in ġenerali fuq it-tim. Jiena nemmen li għalkemm Erik ten Hag ovvjament qegħdin kuntenti bih bħala partitari, però sissa u wieħed ma jistenniex ukoll li jsiru l-improvements mill-lum għall-għada. Naħseb li fit-tim għadha tidher problemi ta' kultant maħniex komdi biżżejjed bil-possess u jisu l-ikbar threat tat-tim għada li niddependu ħafna fuq il-counter attacking situations. Ġifieri dik hija xi ħaġa li rajniha fil-passat taħt speċjalment Solskjaer li t-tim kien jiddependi żejjed fuq il-counter attacking. Ġifieri il-lobbit ma niddominawhomx. U naħseb sissa dik il-problema għadha tidher fit-tim u hija xi ħaġa li Erik ten Hag irid jindirizza u naħseb li biż-żmien ovvjament u biktar ma jiġi bekkjat mill-klabb kemm bħala signings u l-players, il-recruitment u l-players li nġibu nittamaw ovvjament li ċertu lobbiet u possess ukoll ma jkunx hemm traskuraġni li nitilfu l-ballun u nagħmlu ċertu żbalji banali. Jekk tim irid jaspira li jerbaħ l-unuri,
ma jistax ikun tim li huwa threatening biss bil-counter attack. Ġifieri nemmen li hija issue li bla dubju trid tiġi indirizzata. Man of the match tal-partita nemmen li kien plejer ta' Fulham li għandu joħodha il-man of the match tal-partita Palino, però il-plejer tal-logħba tal-United naħseb biex jiraq joħodha Garnacho għalkemm ma bedix, naħseb kienet bejn Garnacho u Eriksen, però ovvjament minħabba il-gowl ta' Garnacho fl-aħħar ħanatija lil Garnacho, però kieku ma kienx hemm Garnacho naħseb li Eriksen kien ikun il-plejer tal-logħba tal-United. Issa se jkun hemm ukoll il-wafqa tal-World Cup, ġifieri fejn se jħalli dan ir-riżultat li l-United ma tistax tgħid ġast huwa riżultat li ferraħna x'ovvjament ħadna 3 punti li kienu importanti ħafna, però jiena nemmen li wara l-World Cup se tarġa' jibda l-istaġun. Ġifieri wieħed irid jara x'tip ta' injuries ser ikun hemm, kif it-timijiet se jirreaktjaw, ġifieri se jerġa' jibdew it-timijiet bl-istess intensità li għaddejjin bħalissa, se nerġgħu naraw eżempju lill-Arsenal l-istess tim li qegħdin bħalissa, se naraw lil timijiet bħal Chelsea li jirranġaw u Liverpool u Manchester City, jiġifieri ma tantx nista' nispekola ħafna ta' xi jfisser dan ir-riżultat għall-aspirazzjonijiet li għandhom il-United din is-sena jiena nemmen li huwa riżultat fid-direzzjoni tajba, speċjalment wara t-telfa tal-Aston Villa fil-lig il-ġimgħa l-oħra, huwa riżultat li bħala partitari jittamana u nħarsu l-qudiem, però wara l-World Cup diffiċli tgħid se jiġri eżatt. Nagħlaq dan il-video billi nagħti l-linja lill-editur Antonello Abela li se jkun qed ikellimna u se jkun qed jagħlaq ukoll din l-ewwel parti tal-istaġun billi ikellimna u jagħtina l-kummenti tiegħu fuq il-logħba Atalanta kontra Inter. Insellmilkom ħbieb tiegħi u nittamaw illi wara il-World Cup ikollna wkoll staġun feliċi. Grazzi u glory Manchester United. Mela, Milan maħkuma mill-influenza, nistgħu ngħidu, għaliex jekk il-ħabib kbir tiegħi Clayton Zammit iċ-ċomba li minn hawnhekk nixtieqlu fejqan ta' malajr. Illum ma rajniex għax ma kienx pożizzjoni li jagħmel il-programm, jostru li għadu qed jirkupra mill-influenza li qabdet miegħu bej wieħed u ieħor daqskemm jixtieq li taqbad miegħu xi Federica Mazzolin ta' Sky F1 jew xi Eva Ġini tal-Inter Channel. Ironiji apparti. Atalanta 2-3 rebħa importantissima u ma naqafx nenfasizza fuq din il-kelma. Kien hemm bżonn daqs il-ħobsu l-ilma li nirbħu konfront dirett
Irnexxilna nirbħuh anki jekk l-Atalanta baqgħu idduna sal-aħħar, imma b'xi mod irnexxilna nġibu għad-dar anki grazzi għal dak il-bniedem illi għal ċertu insara ħbib tiegħi interesti huwa plejer spiċċut, huwa plejer li ma kenniex inġeddulu l-kuntratt, huwa plejer tajjeb għal Kazarkati, tajjeb għal Ħasser. Qed taraw għalfejn fis-sajf kont ngħidilkom li l-Inter għad għandna bżonn Edin Dzeko. Naħseb dal-aħħar ftit logħbiet ħadtuha risposta għax anki mal-Bologna il-logħba illi ma stajtx nagħmilha x'kont diżastru għalhekk kumbat ktibtilkom bil-kwiet il-ħamis filgħodu. Kien wieħed mill-protagonisti ta' din il-logħba. Dzeko għalhekk ridnieh. Għandna Lukaku dispost qiegħed hemm biex iservina. U qed iservina bil-kbir. Għaliex għamel doppjet oħra għal netto tal-autogols u mhux autogols. U qiegħed jagħmel kull logħba mill-aqwa. U jien kuntent illi Edin qed jiġġustifika d-difiża qawwija li għamilt lejh fis-sajf. Meta ħafna bdew jgħidu x'ħan nżommu l-Dzeko nagħmlu aħjar inżommu l-Sanchez. Ara, għalhekk ridtu l-Dzeko jiena. Jew għalhekk ridtu l-Dzeko jiena. Ovvjament nispera li lil Lukaku idealment fl-4 ta' jannar naraħ fil-ground u naraħ full fitness volli għal-kontrarju ta' ħafna nittama li l-Belġu jinqalaw kmini mit-tazza tad-dinja ħalli bigrom forsi narawh fl-aħħar friendly ta' kontra Idri l-Sassuolo fit-28 ta' Diċembru biex mbagħad narawh bl-iswed u l-blu u naraw naqra se jiġri minn hemmhekk għalkemm l-objettiv jibqa' kwalifikazzjoni tranquilla fil-UEFA Champions League u forsi niddefendu b'suċċess iż-żewġ tazzi, is-Super Cup u il-Koppa Italja. X'nistgħu ngħidu iżjed fuq din il-logħba? Jiġifieri il-penalti li bih l-Atalanta skurjaw l-ewwel gowl. Ma nafx, jiena lija ma kienx. Issa jew ir-referi kellu xi ispirazzjoni mistika minn ximkien, jew ma nafx, imma l-penalty ma kienx. Having said that, De Vrij naħseb li taħna qara xi jgħid ukoll. Hemmhekk, voldiri ngħidu li jekk kien mhux iktar minn 20-25%. Anyway, proset il-Onana li ġob ġis-sejfs tajbin ukoll matul dan il-konfront li kienu sejfs importanti ħafna il-għaliex ukoll il-Kamerunis issa huwa l-gowler titolari tal-Inter u rajna wkoll gowl mill-isbaħ tal-Lautaro Martinez li huwa ta' awgurju tajjeb qabel ma l-Toro imur jittanta xortiħ fl-Arġentina aw fil-Qatar bil-flok tal-Arġentina. Lautaro Martinez li għal-kontlarju ta' uħut mill-plejer ċertu plejers tal-Inter ukoll baqa' jagħti il-100% tiegħu full commitment sal-aħħar għal kawża sewda u blu. Denzel Dumfries, please take note. Għax il-botta fil-fatt kienet għalih. Voldiri, l-Atalanta kienu żied perikolużi fl-ewwel taqsima, rnexxina b'xi mod irrażnuhom. Biss mbagħad fit-tieni taqsima ħadna ukoll il-ridni tal-logħba anke fl-aħħar ftit kif għedna is-soltu teraturi fil-fatt nikkwota l-diversi ħbib tiegħi tal-Inter Club Malta fejn dik iċ-ċajta tal-ICG li għandna bejnietna erġajna kellna nużawha. Imma u x'inhu forsi il-Juventini li l-Allegri kritikawh bil-korto mużox dejjem jirbaħ bil-wieħed b'xejn, jiena bħalma dejjem nisħaq dilment li m'hemmx gowl differenza tal-goals l-importanti jiġu 3 punti. Biss id-difiża. Qed naqilgħu ħafna goals u din hija xi ħaġa inkwitanti ħafna fil-ferma tiegħi. U jalla issa fil-waqfa li għandna ikun hemm naqra ta'
riflessjonijiet anki tattiċi biex forsi dina il-problema fit-tieni parti tal-kampjonat tissolva. Lajna wisq goals, waħda mill-affarijiet li qed ingerger fuq apparti it-telf ta' ħafna konfronti diretti. Xi ħaġa li konti li nibretka fuqha mis-sajf, difiża u ifhimni. Ma jistax ikun li nibqgħu naqilgħu dawn il-goals speċjalment barra minn San Siro. Mill-bqija ifhimni, mhux li għandi xi ħafna x'inżid. Grazzi ragazzi ta' dawn it-3 punti, issa ifhimni vera li hemm il-waqfa, imma għalina l-interessi Maltin l-istennija issa tmur għal l-ewwel ġimgħa ta' Diċembru meta dawk anke kif ikkonferma l-bieraħ Simone Inzaghi dawk l-interessi li mhux ser ikunu fil-Qatar ser ikollna l-pjaċir illi narawhom ġo Dillard Ħelwa jilagħbu 2 logħbiet. Għadna qed nistennew l-uffiċjalità ma' Red Bull Salzburg ikkonfermaw li ħajlabu kontrina fis-7 ta' Diċembru, jidher illi fil-5 ta' Diċembru l-Inter ser nilagħbu kontra Hamrun Spartans. Ovvjament jiena bħal kun interess ieħor hawn Malta looking forward li nara lill-Benjamini tiegħi f'pajjiżi jilagħbu għalkemm diġà qed nippjana safra Milana s-sena d-dieħla ukoll. Fuq nota kemm xi editorjali nispera illi min ħajorganizza dan l-event jinduna wkoll illi anki aħna il-ġurnalisti tas-social media neżistu u illi meta noħorġu għall-accreditations ukoll mhux jagħmel bħal m'għamel ħadd ieħor illi injorana sempliċement għax aħna social media iżda meta napplikaw l-applikazzjoni tintlaqa għalina wkoll. Mhux qed nitkellem għalija biss bħala l-editur ta' din il-paġna ma anke għal paġni oħra ta' Facebook illi wkoll spiċċaw b'dan l-intop. Mill-bqija mbagħad nirritornaw fil-kampjonat fl-4 ta' Jannar logħba deċiżiva u logħba importanti man Napoli, imma fuq hekk se nitkellmu iżjed il-qudiem. Mela, permezz ta' dan il-ħsieb finali jiena ħanala parzjalment l-ewwel parti tal-istaġun ta' daw is-sensieliet ta' Mixzone, grazzi lilkom li segwejtuna tul dal-25 programm li kellna, grazzi lill-YouTubers, Mark Xkembri, Jude Kawki, il-Kopajt u iċ-ċomba. Bilħaq fuq iċ-ċomba forsi l-Tamina Fiorentina qabżet ħajkollu jaqbiżax ma jiflaħx. Biss qed nippjana Q&A session miegħu fejn intom ukoll tkun tistgħu tistaqsuh id-domandi li tixtiequ matul il-perjodu tat-Tazza tad-Dinja, jiġifieri ċomba jekk qed tismana ħlista Milan Fiorentina ma tfadallek broadcast ieħor qabel ma tagħlaq l-2022. Ma jfissirx illi il-produzzjonijiet se jispiċċaw. Botta u risposta se jkompli bħas-soltu waqt it-Tazza tad-Dinja. Jiena wara kull logħba tal-Ingilterra ser inkun qed ngħid tiegħi wkoll bil-post-match reactions din id-darba ovvjament ikunu fuq il-logħbi tal-Ingilterra bħala t-tim li inżomm miegħu fil-kamp internazzjonali. Kull ma se ngħid huwa biss nippretendi li nirbħu l-grupp u mbagħad naraw se jiġri minn hemm għalkemm sa quarter finals nemmen l-Ingliżi għandna naslu. Kif ukoll segwu nhar il-ħamis il-programm Botta u Risposta li se ntukom ukoll xi ftit informazzjoni dwar programm ġdid illi se ntellgħu apposta għal dawk iż-żminijiet tat-Tazza tad-Dinja illi mhux ser ikun qed immexxin, ser nħalli f'idej xi ħadd mit-tim tiegħi imma fuq hekk se tkunu tafu il-ħamis se jkun programm iddedikat kollu lit-Tazza tad-Dinja, qed nikkonfermaw xi nies fuq il-panel, jekk forsi hawn xi supporters tal-Arġentina li qed jisimgħu dan il-programm kellmuni malajr, forsi indefsukom fil-kredu. Mill-bqija fadal ukoll aħħar tellieqa tal-Formula 1 ta' Abu Dhabi. Dik se tkun nhar il-ħadd min irid ukoll jara reazzjoni tiegħi għal Grand Prix ta' Sao Paulo, jidħol fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube fejn ser hemm il-video hemmhekk
se jkun hemm dan il-video u l-kumplament tal-videos kollha illi qed noħorġu kważi tista' tgħid kuljum. Jiena għalissa ser nieqaf hawnhekk, ħudu ħsieb il-lejl it-tajjeb u fil-każ tiegħi niltaqgħu nhar il-ħamis għal programm li jmiss bis-sensiela botta u risposta u mbagħad il-post race reaction tal-ħadd u 2 wara Ingilterra Iran. Ħudu ħsieb, Forza Inter!